Merħba għal programm ieħor mis-sensiela xi qrajt dan l-aħħar. Magħna llum għandna lil Stephen Lugermo, għallim tal-Malti u rebbieħ tal-konkors ta' kitba letteratura għaż-żgħażagħ 2015, organizzat minn Aġenzija Żgħażagħ u mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Il-manuskritt rebbieħ tiegħu Xaħna Smart ġie ppubblikat fi ktieb fl-istess sena minn Horizons u jitratta tema verament żagħżugħa minn lenti partikolari, b'naratur tassew oriġinali. Jekk għadkom ma qrajtuhx nissuġġerilkom taqtaw il-kurżità. Allura Stephen, tgħidilna ftit xi qrajt l-aħħar? Normalment li nħobb naqra iktar novelli u romanzi iktar xogħlijiet letterarji, però dan l-aħħar ġie f'idejja dan il-ktieb ismu Gaza Stay Human ta' Vittorio Arrigoni, li huwa sensiela ta' kitbiet miktuba waqt li dan l-awtur kien f'Gaza u kienet jikteb kien hemm attakk tal-Armata Iżraeljana fuq Gaza u kien qiegħed hemm bħala parti mill-International Solidarity Movement u kienet jikteb artikli wieħed f'wieħed kważi kuljum dwar dak li kienet jiġri. Huwa ktieb allura ftit differenti u iktar mill-lat ġurnalistiku iktar milli letterarju, però juri stampa ċara ta' dak li kienet jiġri effettivament f'Gaza f'dak iż-żmien. Hawnhekk qed nitkellmu fuq l-aħħar tal-2008 u l-bidu tal-2009. Kien attakk ta' madwar 22 ġurnata li kienu li fih ġifieri kien hemm ħafna mwiet fosthom ħafna tfal innoċenti li sabu ruhom f'dan l-attakk. L-ewwel nexxaqt ngħid xi ħaġa anke fuq it-titlu, l-fatt li jismu Gaza Stay Human. Stay Human hija s-sentenza l-frażi li hu kien juża fl-aħħar ta' kull artiklu. U juża bħala għax hu jgħid Arrigoni jgħid li aħna l-bnedmin jekk tneħħi il-kulturi tagħna, ir-razzezz tagħna, il-bnadar u l-fruntieri jifdal biss li aħna l-koll umani. Allura x-xewqa tiegħu hija li nkunu l-koll bħala familja umana. Fl-istess ħin tidher ftit ironika wkoll għax il-fatt li l-ktieb qed juri tant ħruxijiet u tant tilu hekk. U x-xewqa li nkunu umani tidher ftit ironika, però fl-istess ħin hija x-xewqa tiegħu. Interessanti hija li huwa kienet jikteb waqt dawn l-attakki, allura ftit li xejn qed jikteb dejjem modi f'mumenti diffiċli għalih li ħafna drabi kien ikun li jiġri mal-paramediċi fl-ambulanzi u hekk jipprovaw isalvaw kemm jista' jkun nies. Matul il-ġurnata fl-isptarijiet u hekk u kien jipprova jsib ħinijiet fejn jikteb xi ħaġa u jipprova jsib x'imkien minn fejn ikun jista' jibgħathom anke bħala internet u hekk. U daw l-artikli kienu mbagħad jaslu fil-ġurnal, il-manifesto, li kienu jidhru hemmhekk ġifieri. Fost l-oħrajn jekk nista' nsemmi forsi aneddotu żgħir, waħda mid-drabi huma ma tantx kienu jitħallew imorru mill-ewwel jagħtu l-ewwel għajnuna wara jkun sar xi attakk. Allura kienu jmorru ġieli anke għax l-Armata Iżraeljana ma tħallihomx jidħlu. U ġieli pereżempju marru anke wara jumejn jew tlieta u darba minnhom isibu pereżempju tifla li din kienet qed tieħu ħsieb l-omma li kienet mejta ilha mejta xi 3 snin u xi 3 ijiem u minn għaliha li omma għadha rieqda speċi, allura kienet qed toħdilha l-ilma u t-tadam speċi li ssib tittama u meta waslu sabuha fi stat ta' dekompożizzjoni ġifieri. Taqsim il-qalb ukoll ġifieri dak ktieb. Imma huwa r-realtà. Ekku. Hija r-realtà. Grazzi ħafna Stephen se jkolli waqfek hawn, grazzi tal-iqsamt magħna dal-ktieb. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna, narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant aqraw Mqar Nitfa' kuljum.